Il-Partit Nazzjonalista ippropona 3 persuni għal karga ta' kummissarju tal-istandards fil-ħajja pubblika. Dan hekk kif issa pajjiżna ilu numru ta' xhur mingħajr kummissarju tal-istandards. Bil-gvern ta' Robert Abela baqa' kaxkar saqajħsa biex tintela din il-kariga. It-Times irrapportat kif il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg kiteb uffiċjalment lil Prim Ministru Robert Abela sabiex jikkunsidra lill-ex Speaker Miriam Spiteri De Bono, l-ex imħallef Silvio Meli u l-ex kap eżekuttiv tal-Ermolta Filip Mikallef għall-irwol ta' kummissarju tal-istandards. Robert Abela minnaħa tiegħu qed jinsisti fuq isem wieħed biss flok George Hisler, iżda l-Partit Nazzjonalista għandu d-dubji tiegħu dwar l-effettività ta' din il-persuna. Babela jidher li ma tax każ l-ismijiet li qed tipproponi l-Oppożizzjoni e kif qed jibqa' jinsisti li l-isem tiegħu huwa l-aħjar għażla għal din il-kariga. Huwa mifhum li għall-bidu l-Partit Nazzjonalista ippropona li jkun l-imħallef irtirat Joseph Zammit McKean li jinħatar f'din il-kariga. Iżda l-Gvern oppona din il-ħatra u suġġerixxa li Zammit McKean jinħatar bħala ombudsman. Iż-żewġ naħat qablu li Zammit McKean għandu jinħatar bħala ombudsman, iżda sa issa jidher li qatt m'hemmx qbil dwar min se jinħatar bħala kummissarju tal-istandards fil-ħajja pubblika. It-Times of Malta tirrapporta li l-Partit Nazzjonalista jinsab imħasseb dwar il-fatt li Robert Abela se jaħtar lil xi ħadd li ma jkunx daqshekk effiċjenti u effettiv sabiex jinvestiga kwistjonijiet etiċi fih dan il-gvern. Bħalissa l-Kummissarju tal-Istandards li xogħlu huwa li jinvestiga l-menti u kwistjonijiet dixxiplinarji li jkonċernaw membri tal-Parlament irid jiġi elett biż-żewġ terzi tal-Parlament. Iżda l-ġimgħa li għaddiet il-Gvern ippubblika dettalji dwar abbozz ta' liġi li permettilu li jaħtar kummissarju tal-istandards mingħajr ħtieġa ta' maġġoranza ta' żewġ terzi fil-Parlament. Jekk dan l-abbozz jidħol fis-seħħ, il-Gvern ikun jista' jaħtar lil min iridu f'din il-karga maġġoranza sempliċi fil-Parlament wara 3 voti. Fil-fatt ħafna kritiċi huma mħassba li dan kollu se jippermetti li Robert Abela jaħtar lil min iridu bħala kummissarju tal-istandards u b'mod effettiv jinjora l-ħtieġa ta' maġġoranza ta' żewġ terzi. Il-kritiċi qed jgħidu li dan kollu jaf ikun perikolus minħabba li l-persuna maħtura se tkun qed tinvestiga l-membri parlamentari tal-Gvern stess. F'reazzjoni għal dak qed jipproponi l-Gvern, il-Partit Nazzjonalista qed jakkuża lil Prim Ministru li qed jaġixxi ta' dittatur. Dan meta suppost għandu jaħdem sabiex ikun hemm kunsens dwar din il-karga tant importanti għal pajjiżna.